Merħba lil kulħadd illum ħanitkellmu bil-Malti għax kull min qiegħed hawnhekk Malti, tajjeb jien, grazzi. Dan il-video qed nirrekordjaw hawnhekk illum in You Better Life għandna mistieden speċjali Dr. Alex Borg li huwa consultant cardiologist, apparti li ħajiddiskuti u ħajallimna affarijiet ġodda fuq qalbna u t-tema tal-lum jisimha Our Heart is Our Everything, tajjeb. Apparti minn hekk ħankun qed niddiskutu anke ċertu affarijiet forsi anke ċertu misconceptions relatati ma li kienu mal-exercise, illi mhux tal-li ma jfixklunix dawn il-misconceptions, tal-li fil-verità ħajjejnuna. Ġifieri Dr. Alex anke għandu ċertu spunti anke dwar ħajtu personali fuq xi jagħmel u x'ma jagħmilx, illi ħanitalmu minnhom. Aħna nibdejk Dr. Alex, għal min ma jafniex aħna in You Better Life nifukaw l-aktar fuq philosophy tawnik u ta' spiss ikollna mistiedna speċjali bħal Dr. Alex bħala inċentiv ieħor il-membri biex ikomplu jiżviluppaw ħajjithom fit-triq tajba. Parla jizzejiet, għedek, grazzjak, thank you lilek. L-ewwel tina kardiologu, nutritionist, tasina personal trainer, okay? Ġifieri l-affarijiet ħanejt jiena bbażat fis-xjenza. Hemm sejt affarijiet li ħadraw fil-kanzetta u fil-blogs. Ħanejt bbażat fil-xjenza. U hekk nitkellem, għax dak xogħol. Mela, immaġinaw li xi ħadd jifrinta pinnola, okay? U din pinnola naqqas il-riskju tal-mart tal-qalb, naqqas il-riskju ta' stroke, naqqas il-riskju ta' artrite, naqqas il-riskju ta' kanser, naqqas il-riskju ta' depression, ta' dementia. Issa, il-bina speċjali għax tuħata kull-jum ma l-għana speċjali ma' side effects. Ma' side effects. Li l-ewwel u l-unika minna li ma' side effects. U din tajba l-kulħadd sa' tfal, xjuħ, nisa, rġiel, morda, morda mhumiex, tajba l-kulħadd. U ħaġa għandha speċjali mela li hemm xejn. Kieku toħda, titħodha kuljum. Iva, erġa' nistgħu Iva. X'inhi din l-eżerċizzju. M'hemm l-ebda intervent jista' jagħmel il-bniedem aħjar bil-eżerċizzju. U tajjeb għal kulħadd. Illum tiftakar qabel meta xatt ikoll attakk ta' qalb, x'taq titfa' fih ta' sodda. Lum x'nagħmel xatt ikoll attakk ta' qalb. Naqdu nitfgħu ġimgħa l-ebda ċirkostanza bejn l-eżerċizzju jagħmilek ksara, anki jekk għandek qalbek xejn tajba. Ukoll l-eżerċizzju huwa tajba ġimgħa l-ebda ċirkostanzi. U kif ngħidu ma side effects. Issa l-eżerċizzju huwa iktar interventi importanti li nistgħu nagħmlu f'ħajjitna. Però ħa nitkellmu fuq affarijiet oħra. L-ewwel nett ejja nitkellmu ftit naraw daqsxejn fuq x'hekk nitkellmu x'inhi l-problema li nippruvaw nevitaw. Li nippruvaw nevitaw hija l-problema taċ-ċirkolazzjoni. Issa, il-problema taċ-ċirkolazzjoni mhux biss attakki ta' qalb imma affarijiet oħra. L-organi li iktar għandhom bżonn hemm u l-organi li jsofru iktar minn problemi taċ-ċirkolazzjoni. Mela huma l-iktar organi għandhom bżonn il-qalb. Semmu li ħaġa oħra? X'inhu? Le, m'għandu bżonn ta' temm il-pulmun. Għandu bżonn żejmu mhux organ. Qatt smajt duplessija tal-pulmun jew attakk tal-pulmun, le. Ħassib ikun organ ieħor għandu bżonn ħafna temm kontinwament. Il-moħħ. Semmu l-organ ieħor għandu bżonn ħafna temm. Le, qatt smajt duplessija tal-pulmun? Le, qatt ma smajna bihom dawn. Il-kliem. Għanif u għek, ta' għed il-kliem. Mela, meta nitkellmu marta ċirkolazzjoni nitkellmu fuq problemi ta' attakki ta' qalb, duplessis, strokes, u marti jaffettwa l-kliem. Ma dan mart oħra li ġieli niżewwa jew nistgħu nitkellmu fuqha u teżisti fil-irġiel biss. Tafu biex nitkellem? Le, nitkellmu fuq problemi sesswali li jitmanifestaw ruhom fl-irġiel. Issa ma nafx statistikament jekk għandek problemi sesswali bħala raġel 5 snin wara ħajkolok attakk ta' duplesija. Ara kemm isir il-ħaġa, kemm il-batu kasu l-irġiel. Sa mhux qed ngħidu l-fors li jekk il-raġel ikollu il-problema issa jkun mar tal-qalb. All right? Issa ma affarijiet oħra. Hemm kważi ma fithom iktar komuni kkawżaw dik il-problemi. Imma meta raġel jinnota l-ewwel drabi dik il-ħaġa għandi jfittix għajnuna professjonali. Issa dan mar ta' ċirkolazzjoni li jridu nevitaw. Issa,
Hemm problema. Il-maltarċipazzjoni għal number one kienet fid-dinja kollha. Number one, ok? Doktor iktar nies kull ħaġa kollha. Infatti n-nofs naħar jmutu bil-maltarċipazzjoni għax darba it-taċċetta fil darba ok? Per eżempju, 4 miljun persuna fl-Ewropa imutu bil-maltarċipazzjoni. L-ekonomija tal-Ewropa tiswiela 196 billion euros fis-sena. Il-maltarċipazzjoni. Ħafna minn dawn jittefqu nuqqas ta' produttività ġejn nies ma jmorrux ix-xogħol u wajdu l-Amerika. F'Malta, x'inhi s-sitwazzjoni f'Malta? Mela f'Malta għandna problema xejn speċjali. U qed hija nofsna wkoll imutu bl-attakk f'Malta, Malta ċirkolazzjoni. Però għandna problema serja oħra f'Malta li għandna 57% ta' nies li jagħmlu inqas eżerċizzju billi suppost billi rakkomandat. Kif nivenkjaw fl-Ewropa, number one, għandna l-iktar pajjiż fl-Ewropa li ma nagħmlux eżerċizzju. Għaliex? Se nitkellmu fuq għaliex. Tgħidu li ftit intom. Okay? X'inhu problemi oħra? Għandna 29% tan-nies li huma obesi. Taf kif tkalkula l-obeżità skont il-BMI, il-Body Mass Index. By the way, għall-irġiel l-ogħla fl-Ewropa, erġajna, tapjaw iċ-charts, għall-irġiel. Għan-nisa jiġi t-tielet fl-Ewropa. Bħala diabete għandna ħafna, 8th place fil-diabete fl-Ewropa. U fit-2008, per eżempju, ittefqu f'Malta 25 million euros biex jikkuraw il-komplikazzjonijiet ta' ħxuna. Komplikazzjoni ta' ħxuna. Għaliex hija problema Malta? Għalfejn tasbu hija problema? Għalfejn għandna daqshekk nuqqas ta' eżerċizzju u obeżità. Ejdu mill-esperjenza tagħkom. Għandna dieta daqsxejn, għandna dieta ħażina, x'inhu l-ħaġa fid-dieta tagħna? Le, hija misconception number one. Forsi hija problema qed noqogħdu. Il-carbohydrates. L-ikbar problema ta' Malta il-carbohydrates. Għanti hija parti mill-kultura tagħna li ninsew li qed nagħmlu ħsara. Din hija l-ħobs, il-ħobs u l-pasta. Sorry, thank you. Il-ħobs u l-pasta. Biex telimina l-ħobs mid-dieta Maltija hija nisib ngħid ħaġa ħdaqqa, alright? Okay, kelma mid-dieta. Semmejt affarijiet oħra. Ix-xaħmijiet, mhijiex daqshekk problema, ix-xaħmijiet ġew xi upgraded issa m'għadhomx id-dimonju li kienu qabel, okay? Imma mill-ġejbi kbar li jinvolvu ħafna nies mad-dinja kollha, alright? Jiġri problema tagħna l-carbohydrates. Semmejt xi ħaġa oħra, fast food. Għandna problema ta' fast food Malta nimmaġina. Immaġina għandna problema, okay? Hija aktar problema f'pajjiżi foqra il-problema tal-fast food u l-trans fats. Il-trans fats li ġejjin mill-fast food. Ok, mela, id-dieta hija problema u rajna x'inhi il-problema maġġuri. X'iktar, x'inhu l-ikbar li jżommuna minn kullu poplu iktar irqieg u attiv? X'inhu l-problemi? Siġri? Id-demp. Demp? Id-demp? Ok. Għadda semmi l-iktar ħaġa għadda kultura. Ok? Per eżempju, il-familjari għalli tal-Olanda jmorru xogħol bil-rota. Aħna narawha li tuża rota hija xi ħaġa mhux cool. Sabiħ li jkollok sar ikollok karozza, cool ikollok karozza, biex cool tħodd xogħol bil-rota. Ma bata l-karozza il-problema ta' traffiku hija problema. Dak huwa argument iva hemm daqsxejn periklu. Okay, u soluzzjoni ma tix problemi tal-traffiku għax ma fuqat. ċiri? Ija, kultu, għazma il-kelma, dak mux eżerċizzju, dak strappat sħazina li ma nafx il-differenza strappat u eżerċizzju. Kull tip ta' eżerċizzju. Alright, u għatajja, ħagħuħra, misconception ħora l-Malti, it-taraġ strappat mux tajja għalli, it-taraġ u eżerċizzju namber ma' vera tajja. Ok? Allora ma tuża l-eskalator u kull lift, ok? Għax it-taraġ ma' strappat. Il-taraġ huwa eżerċizzju tajja. Anke titla' mill-bejja ġivdazzjonali eżerċizzju strappat. Ija. Eżerċizzju Jekk tagħmel eżerċizzju fuq xogħol titla' ħafna tara tajjeb ta' tgħoddu fil-log tiegħek.
Ok, kultura, samina kultura, se temp. Temp. Ħalli jattemp li skuza. Għamil ta' xar snin Manchester, kun id-dajja l-orġdel fil-xita. Yes, that's right, well, there are a million excuses. Tidikom excuses li ġibu nis, m'għandix ċans, pollution, ok? Għax issa, hemm excuse li għata vera, pero li m'hemmx xawres fil-postijiet ta' xogħol, ok? Għad, issa titgħer fis-sajf, lek m'għandekx fejn tinħaseb hija problema, infatti hija problema ma tantx nara soluzzjoni għaliha jiena tini sink. Tanti importanti l-eżerċizzju għalija, tini sink ħajja nexxin nħaseb. Kull imkien naħseb u partner ġismi, fis-storija. Ma jiena xi naħseb kull imkien fis-sink. Imma dik barriera ta' veru tax-xewwa, x'iktar? X'iktar? X'iktar soluzzjonijiet għal problemi barriri għall-eżerċizzju? Għażem ikun xi ftit jiena. M'hemmx protected pedestrian zones fil-villaġġi tagħna. Ma jaqax speed limit, m'hemmx tabelli kull imkien fej jista' hemmhekk jgħidlek ma sax tal-dekorazzjoni tnaqqas speed ħafna ħalli tippermetti li-tfal jilagħbu aktar fil-triq u ġibta jilagħbu. It-toroq tagħna mhux disinjati għall-eżerċizzju, m'għandniex spazji miftuħin u biżbin id-dora mid-dera spazji miftuħin qed nonsbu fid-driżiet. M'għandniex faċilitajiet, m'għandniex faċilitajiet fil-post ta' xogħol wara xawż m'hemmx lockers u dal-problemi kollha kulħadd isib ostaklu għalihom. Il-trasport pubbliku iktar jgħin l-eżerċizzju għax in-nies jimxu sal-bus stop, jimxu mill-bus stop għall-post tax-xogħol u l-trasport pubbliku tagħna huwa effiċjenti. Allora dak jaħdem kontrina il-trasport pubbliku. X'iktar il-problemi? It-tfal tagħna homework, ok? Jiena tfal tiegħi tbilku trabbew l-ewwel parti li ħajthom l-Ingilterra għax jgħidu li il-xogħol tal-iskola għandu jisir l-iskola. Id-dar jagħmlu l-sports, jiġru barra, jmorru l-scouts, jagħmlu l-attivitajiet oħra. Id-dar mhux qiegħda homework, dik għall-kultura li għadha ġofina. It-tfal tiegħi issa meta ġew Malta jagħmlu erba' sigħat homework. It-tfal tagħna mhux tagħna biss ta' kulħadd għadhom biss jaraw television u PlayStation. Dik il-anħetti għandna ħafna. Pastizzi, fast food semmejni u kol. U għanna n-semmi u nasin, għanna semmi ġenituri tagħna xaħat u semmi ġenituri tagħna rawmuna affarijiet li ma textorx barra fix-xemx għax ħażina li għax dak huwa strapazz għax il-perikolu żgħar barra dak li tikol tintarbit kuljum bil-fors Alla ħaresta niskibja xi jekla issa għalhekk għandikom statistika li turi kemm is-serja problema li din hija kriżi kbira. Tafu li t-tfal tagħna huma l-iktar għoxrin tal-Ewropa. Ok? It-tfal tagħna l-iktar għoxrin tal-Ewropa, għad nitkellmu fuq tfal taħt l-età tal-tfal taħt l-età tal-iktar għoxrin fl-Ewropa. Għalfejn din hija serja ħafna. Għalfejn iktar serja mill-raġel ta' 50 sena li għandhom li għandhom xogħol sejda. Iva, id-għu mux imma di pratikament serja, għax il-ġanna dawn ħajtum kollha esposti għall-effetti nsir ta' xmina. Waqt li raġa ta' 50 sena jgrab daqsxejn pis meta 50 għandu inqas. Allora ir-riskju li jkollu marta ċirkolazzjoni ikbar, però hemm problema serja. Hemm problema oħra li ma narawx li nies 20 irrabbu tfal 20. Tfal 20 meta huma jkollhom tfal tagħhom ħajkunu maxin ukoll. Ġifieri biex neħli din għal-ħaġa ħatta ġenna ħadidja ħafna ġenerazzjonijiet. Ok? Anzi, tafu intom li għandna nibdew nifxu nkunu ġolġuf ta' omna. Ok? Il-speċi il-futur tiegħek diġà qiegħed miktub fuq biċċa karta minn qabel ma twilit. Jekk l-lum tikol ħafna carbohydrates, inti diġà
Semmu. Sedentary. Sedentary work, xiktar. Li jżidu riskju, xinu għafet li jżidu riskju? So, sedentary, xiktar. Xini? Tibjir, xiktar. Xogħol sa ċertu punti iva? Id-dieta, carbohydrates iktar mill-fat, ċivjali li ma ovvjament ħaġa għax anke l-affettajin għax jek tikol għax ġenetika, diabete, il-pressjoni għolja, l-obesità ovvjament. L-istress ma kosta xogħol. Ma kontu tafu l-istress hija riskju hija stress, ma nafx ħafna nagħmlu l-istress. Qed tistit ħafna. Is-snin matul 6 snin dawn huwa riskju appartat. Tibdib semmejni mbagħad hemm problemi soċjali wkoll li jsiru mal tal-qalb. ċertu aħna Malta ma niġi l-problema x'nisna villaġġ wieħed. Imma f'pajjiżi ikbar fejn il-faqar iktar ikollok mar tal-qalb għall-posti raġunijiet. U ħaġa ma nistgħux ngħidu wkoll li 80% tal-mart tal-qalb tal-ġenerazzjoni huwa preventable. Ġi fidejkom. Ħadd ma jista' jgħidlek, inti fidejk kollox fidejk. Lek tabbinnola fidejk. Inti fidejk. X'jista' il-gvern ukoll il-pożizzjoni li jgħidna biex nżidu l-eżerċizzju naqsam tal-ċirkolazzjoni. Għandhom idea x'jista' jagħmel il-gvern jista' jissussidja fl-iskejjel, jissussidja l-gvern. Ħaġora li problema hija li taħt il-kontrina li it-toroq ġodda li għamlu, okay? Taħt il-kontrina. Għaliex l-ewlet mhumiex disinjati biex profilli għall-eżerċizzju, okay? Il-toroq tagħha. U ma solvi xejn, milli taf ma naċċetta sar ħafna suq kif għadi. Bitwesa t-toroq. Ma nibisa tiġri. Bitwesa t-toroq it-traffiku ġodda għal-istess. Mawx bizzejt inċentivi biex nsibu l-eżerċizzju laqqas. Tmur timxi qed leġer, per eżempju, fejn il-ħafna mirjula, tmur timxi ġeneralment il-bypass. Anke dawn l-awtorċijiet fit-tejn fees flok jagħmlu lek is-siso, smoking cessation clinics, smoking bans ċerti postijiet pubbliċi, mediċini b'xejn, dak fortunatament f'Malta għandna, tiġġentifizza il-toppa. Per eżempju, tara l-inċentiv biex it-toppa jilqu blood pressure ta' 130. Iktar ukoll proċenti li blood pressure ta' 130, iktar jitħallsu t-toppa. Klinik tiegħek iktar titħallas. Dawn l-inċentivi jaħdmu. Jew kellha tagħmel inċentiv li l-pazjenti tiegħek irid ikollhom il-kolesterol taħt il-5, per eżempju. U kemm xi forma ta' reward jew merit scheme, okay? Dawk it-tip ta' inċentivi il-toppa. Sorry? Selma,
Mbagħad jekk jista' jkun jekk hemm bżonn nimxi għal next level ma' ċerti tipi ta' scans jgħidulna x'huma riskju x'riskju għandek li jkollok parteċipazzjoni fil-futur. U nista' ngħidlek eżatt. Anke pereżempju 5% ċans li jkollok attakkat in-next 10 years. Okay? Xifti ċata Mbagħad niddeċidu fuq mediċini. Però kif l-ewwel il-mediċini huma whitewash. Maġġel għandek il-muffa mal-ħajja għax għandek xi takket il-lika xi pakket il-lika. U taħt il-whitewash. Solvija l-problema, raj ma jibbarx id-deniżet għal ftit żmien, ma l-problema prinċipali ma solvejtix. Okay? Ġifieri il-mediċini natwa naġġelament huma daqsxejn ta' whitewash. Jagħtuk l-impressjoni u r-rassicurazzjoni falsa li solvina l-problema. Dejjem ma tistax neħi l-fatt li trid tagħmel sforz minn ħadd Mattejus qed jistenni nitkellem fuq id-dieta u dejjem ngħidu jiena ħanejdu kontroversjali. Kontroversjali għax qed tikkombina li jiena qed nibbaża fuq xjenza. Issa id-dieta hija waħda l-iktar affarijiet li nagħmluha li ma tantx hemm xjenza warajha għax kollu jinbidlu l-affarijiet. Per eżempju, taqraw ċikolata tajba lik sena waħda, sena ta' wara ċikolata tajba li hija ħażina. Il-prodotti ta' ħalik huma ħażina lik sena wara huma tajbin għalik. Ix-xaħam xi ta' snin ix-xaħam ħażina lik. Laqgħu għadha ngħidu li mhux ix-xaħam il-problema, imma il-carbohydrates. Ġidu l-affarijiet kollu jinbidlu. Però skont iktar xjenza moderna nista' ngħidilkom bħalissa li jkollok dieta bbażata fuq ftit carbohydrates mid-dera hija l-aħjar ħaġa. Inqas kemm jista' jkun l-affarijiet magħmulin mill-qamma proċessata li huwa il-pasta, il-ħobs, tal-lettini, tal-letti, kollox magħmul mill-qamma proċessata. Nafu li d-diabete jiġi minn diabete jiġi minn biex jissejjed, anke diabete u l-kolesterol, kolesterol jiġi minn hemmhekk. L-ħam aħmar ma nasbux li hu daqshekk ħażin, jitiħu l-bikla ġimma ma miex daqshekk ħażina. Il-ħalib ma nix ċerti, aktar ċerti u tazza ħalib jew ċerti tkun sejra, jew daqsxejn serving ekwivalenti ta' tazza ħalib fil-kuljum aktar hija tajba għas-saħħa. Iktar dieta tajba hija dieta mediterranja, ġifieri li tieħu servings ta' ħut minn inqas darbejn fil-ġimgħa, il-pulses li huma l-fażola, il-sejt ta' żebbuġa, il-ħaxix aħdar, il-leafy green vegetables, il-frott, u jekk għandek tieħu carbohydrates, tieħu carbohydrates huma mill-kannella, il-pasta integrali, il-ross, kannella u l-brown bread. U biex naqqal bejla wara tieħu nuts, tieħu nuts, għax nuts, ħaxi. Dik jgħidu l-dieta mediterranja, dik hemm ħafna xjenza barra id-dieta mediterranja. By the way, għanħarni misconception oħra. Il-frutti di mare, il-shrimps, l-octopus, mux għallulkom dak l-kolesterol. Mux vera, minn ej kolesterol, ma kolesterol tajjeb. Issa jiktbodhom better taqlijom fil-protein maġġor. Ġiri? Fuq il-bajt issa. Issa il-bajt. Mux daqsek ħasin. Mux problema. Hemm xi ħaġa li saqsu biex misconceptions biex nagħmluhom jew kellem li huma raġun. Niftakar posters l-Ingilterra biex ma jagħmlu nies biex jieklu iktar frutti di mare. Dik parti mid-dieta mediterranja. Fihom l-omega 3. Ma tiegħu l-omega 3 ma jiktek l-omega 3 u omega 6. M'hemm supplement, by the way, biex nagħmilkom xi ħaġa minn misconception, m'hemm supplement li jgħin fis-saħħa. Il-food supplements huma għal xejn. Mhux qed nitkellem fuq supplements għandhom bżonn ta' klieti u bodybuilders, għandhom normali. Supplements mhux importanti. Xi affarijiet nistaqsu fil-dieta qabel ma nitkellem fuq dak li qed jistennini. Per eżempju, vitamins, useless. Herbal stuff, useless.
l-ebda vantaġġ. Li jekk għandek deficienza, kollok xi marra tkun deficienti fihom, kullu naqsib ġisem għal xi raġun rari. Diġi li nsemmu hawnhekk huwa l-ispeċjalment tal-kontroll qed jibda kif il-fatt li jkun qed jieħol askaloriji li kien jieħol qabel. Ras li beda jagħmel exercises regolari. For sports purposes, ċertu vitamini, speċjalment l-attività ċertu groups jistgħu jgħinu biex tiegħek bejn dak li qed jieħol u dak li qed jieħol. Ovvjament. Speċjalment fuq omega 3s. Hija isa trid komuni li ħafna nies ma nafx il-omega jew inkella ħafna biex biżejjed mhux se ngħid l-omega 3 għandu importanti allura hemmhekk fejn xejn xjenzatturi l-kut mhux biżejjed. Biex tolli l-livell ta' omega 3. Hija waħda mir-raġunijiet għalfejn pajjiżi foqra. Jien l-Ingilterra ma kontx niffornix kienu għandi nies. Jiena li tabli l-Ingilterra għandna xejn ma qasam ta' nies wara n-nies għandi ma' manwali. Issa dik tiftaħ problema oħra. Għax l-Egiżu Baxx domanda għalfejn għandek l-Egiżu Baxx. Tara li fejn ġej l-Egiżu Baxx. Jew għandek diarrea jew tek ċetta tas-solti mill-nisa. Imma jekk se tiksabek magnesium baxx ta' il-magnesium, ma mhix sew. Għax l-ewwel tara li fejn ġej il-magnesium, mhux għandek ċara sejra li kien il-magnesium. Nibżar billi taqtija dik wajta xogħla ma solvi xejn. Alright, l-istess ħaġa bil-vitamini. Jekk għandek vitamini baxxi l ħaġa li tistaqsija għalfejn għandek vitamini baxxi. Nimxi ħadda l-kosa, dak ħaġa mjajt il-problema tat-tabib. Issa, ħad nitkellem fuq kemm tittikol ta' spiss. Mela ħad nispiċċaw dak ma' żewġ affarijiet. Kemm tittikol ta' spiss u kemm tagħmel eżerċizzju fl-aħħar mill-aħħar tidu tkun taf xi tfisser tagħmel eżerċizzju. Issa jien m'iniex dietitian. Jien m'iniex dietitian. Imma naf li l-ikel ġisem l-istorja l-ikel b'żewġ modi. Għandu il-friġġ u għandu il-freezer. Il-freezer jgħet il-basic il-tisfel. Għasu ċaħna jgħu ma' jgħina darbi għandi il-friġġ, il-figurja, u fil-għalax għandi il-freezer. Issa, jgħek li għandek il-ġol, fejn titmur? Ġol friġġ u ġol freezer? Ġol friġġ. Għalix? Għax friġġ bieċin għedha għek, u l-freezer għadha l-mlija għax vera. Issa perek għandek il-ġubbur tiftaħ il-friġġ. U tara l-friġġ vojta. Fejn ma tkun? Il-freezer. Il-freezer, right? Lele, ma tkunx tixtieq. Okay, issa, il-ġisem hekk għandek ukoll. Għandek il-friġġ. Il-friġġ huwa sostanza jibqa' glycogen qed il-muskoli fil-fwitt. Fejn meta jaqdu l-ġuħ il-ġisem imur għalihom, okay? Qatt ma jdur għall-friġġ, għall-freezer, qatt jistgħu għax bħalna. Tur għall-freezer meta verament spiċċalik il-glycogen kollu, okay? Il-freezer huwa xaħam storja madwar l-imsaħen, okay? Dak xaħam madwar l-imsaħen issa. Allura biex inti ġiel il-ġisem imur lek għall-freezer kien jista' jkun iżomm il-livelli ta' glycogen baxx, okay? Ħalli jdajtur għall-freezer. Ħaġa oħra iktar ma tikol ta' spiss il-ġisem iktar jipproduċi insulina. U dik l-insulina tal-effett li żżid l-affarijiet ġol-freezer. Iżidu l-affarijiet ġol-freezer l-insulina, okay? Inti tużomm l-affarijiet, inti mela tikol inqas ta' spiss u żomm il-livell ta' insulina kemm jista' jkun baxx. Iktar ma tkun baxx il-livell ta' insulina, iktar ħaġi il-ġisem imur jiġbor il-freezer. Għax għandna il-perċezzjoni li iktar ma tikol ta' spiss, iktar aħjar. Iktar ma tikol ta' spiss, għażom il-livelli ta' insulina għoljin, okay? U l-livell ma tikolok insulina għoljin,
tibda timla l-freezer, ix-xaħam, tibda timla, okej? U bad hemm effetti oħra wkoll, hemm xi stramba. Iktar ma tikol ta' spiss, iktar ikollok ġuħ. Alright? Stramba di. Iktar ikollok ġuħ. Għal-kuntant, biex taġel il-metabolizmu, trid tikollha l-ferta spiss li tagħmel fasting. Mela, tinsiex għandna kejfen. Għandna kejfen, ġiġiġi. Aħna għamilna ħafna skoperti xjentifiċi tekniċi. Għamilna ħafna skoperti xjentifiċi. Okej, imma bajna ġiżel ta' kejfen. Bajna l-istess. Issa, meta l-cavemen, kif ma kienx ikollu jew right, meta jagħmlu saber to the tiger jew meta l-caveman ma kienx jiekol għaliex għax jew weċċa jew għax il-bart jew kollox frizzat bis-silġ kien hemm bala l-cave. Il-ġisem kien diżinjat biex iżidu l-metabolizmu. Għalfejn iżidu l-metabolizmu? Ħalli jkun iktar xahar. Ħalli jaqbdu laqma t-tigra. U għanna għandna l-istess. Inqas ma niklu, iktar iżidu r-rata tal-metabolizmu. Inqas ma niklu ta' spiss, iktar nilqaqu malajr. Alright? Mela, oħra, li bil-forsi li tikom kurlet sejat, fil-daz li għu Ġviri, il-konna naħsbu qabel. Għanna t-tisix, jek inti overweight, mux torti, għak inti l-vitma ta' sistema, mux inti user, jew inti m'intix kapaċi bħala le inti vittma. Li taraw persuni overweight huma vittmi. Mhux għax huma batuti minnhom, is-soċjetà moderna ħalqet din l-marda ġdida. Jien inti titterbaħha din il-ħaġa, titterbaħha b'dawn il-mezzi. Bl-eżerċizzju bid-dieta issa. Ġifieri titrasa tagħmel biex telibha din il-ħaġa tikol inqas ta' spiss. Mela, issa kien sar riċerka, issa tkellmu fuq kien sar riċerka li wara li bil-tur il-breakfast m'għandekx għatik breakfast biex partikolarment hija ikla partikolarment importanti fil-ħajja tiegħek. Jien ma nħoġ breakfast, jien ma nħoġ breakfast tisna'.
biex taħsbux li dik il-ħaġa hija xi ħaġa fisioloġika, xi ħaġa mekkaniżmu tal-ġisem telliba dik il-ħaġa, biżmien telliba. Tibqa' tikkonvinċi ġismek dik hija sensazzjoni psikoloġika, mhux għas-sentiment ma tkunx. Alright, u għajna li nżommu l-amarat. Issa fuq il-frekwenza, hawnhekk ħanieqaf il-frekwenza kemm għandek ieħor għaliex l-ewwel biex tieta adatta ta' kulħadd. Jekk inti bdejt programm ta' eżerċizzju ma ħallif lejn esperti biex se titkellem jiena, okej? Ma ħalejġ ħaġa għandek ċertu marġu u jiddependi, hemm xi nies huma ġenetikament differenti, hemmhekk it-tfal, hemmhekk l-atleti, ġifieri soluzzjoni hija personalized għal kulħadd. Però, jekk inti għal xi raġuni ta' ġurnata jew ma tibgħol xejn, ma tagħmel l-ebda ħsara għall-ġisem. Anzi, aktarx tagħmel ġid. Tiftakar xi tibgħod tal-caveman li ma jibgħolx iktar jiżdied il-metabolismu u iktar ikun alerta xi jibda jgħix ketones, ketones, okay? L-istess mekkanizmu għadha fikom, jekk intom ma tikru xar żmien twil, aktar ħadkunu alerti. Meta l-iktar żmien tas-sena tħossu ħajjin bla saħħa? Ma fakkarnu, meta? Christmas, għaliex? Għax jiena kollu parti. All right? Case proven. I rest my case. Esperti personali, fissat li polisi għal news, tazzabi, forsi għal. Għazit bieċabi għal ma jikurtax, biex t-nizemmejt il-kwarta l-exercise. Fost l-ħjar tattiċi l-għedisi, minn minkom jista, sajden, b'nedaj b'tabib, min jista il-ħossu tajja. Vera kollu xejn il-moħ, il-moħ minn biex jilek il-moħ mustaħġek fil-kultur. Pero min jista minkom, jikun sajjen, ġifiri jixrob l-ilma, jikun kafe jiswed naħari la zokkor, jikun ta' jiswed, na kollu l-rejt. Xort illi ma fiekx kaloriji, u ma jikolx. L-aħjar huma illi bat jikun eżatt wara l-exercise. Mela per eżempju jiena, fil-għodu ma ħadd xejn li filma, jew kafe jiswed, jew ta' jiswed. Ġejta s-session tas-sija, u imbagħad kif wara s-sija, dak huwa l-aħjar ħin, għax wara l-exercise l-aktar li ġismek korreġinek għal nisballu ikun jisu il-formulat biex jagħmel l-aħjar użu minn dak li kien illi tajtu. Mhux vera jittellef is-sorku forza ta' għamla distorti, ġuġati, jista' jkun hemm kondizzjoni ta' ma' fihom vera distorti, okej, imma b'mod ġenerali għandhom effetti li verti Thomas dawn affarijiet ma jeżistu. Tajjeb, għalek l-aħħar ħaġa fuq l-eżerċizzju issa. Għax what's the point illi tgħidlek tagħmel l-eżerċizzju ma jgħidlekx kif tagħmel. Mela għall-eżerċizzju nużaw il-fit. Nużaw fit naf fit. Frequency, intensity u time duration. Okay? Mela titagħmel beżem minimum jiżomm healthy circulation. 150 minuta fil-ġimgħa. 150 minuta fil-ġimgħa tfisser nofsija ħames darbiet fil-ġimgħa. Okay? Mhix ħafna ma nofsija ħafna sejra kbira li ħaġa. Issa, tkellimna fuq kemm titagħmel. Issa, kemm li tkun intensiv? Tal-fit, kemm li tkun intensiv? Tkun intensiv biżżejjed jgħidu moderate intensity. Ġifieri tkun intensiv biżżejjed biex taqta' tinnifsek u ssib diffiċli biex żomm konversazzjoni ma' xi ħadd ikun miegħek. Isma' diffiċli biex tkunx kompleta statement. Daqshekk ma ġabbax għalfejn tieħeġ. All right? Ma biżżejjed biex taqta' nifsek. Kemm tista' sosteni l-eżerċizzju importanti biex jaħdem li jkun sostenut. Sostenut ġifieri mhux timxi minuta tagħmel eżerċizzju minuta u tilgħab tistrieħ. Bħalma nagħmlu fuq ix-xogħol, għalhekk l-eżerċizzju nagħmlu fuq ix-xogħol ġew ma jgħaddix. Imma tinżomm għaddejja xi 10 minuti. 10 minuti mill-inqas. U mbagħad tilgħab tistrieħ. Jekk tista' timmanteni għal sija, tista' timmanteni għal sija. Okay? Issa x'tip ta' eżerċizzju? Għaxem fit FIT, inti l-oħra nsejta, l-rabati tajt. X'tip ta' eżerċizzju? Eżerċizzju aerobiku. Aerobiku. Jew cardio, ġifieri għandek running, il-rowing, cycling, swimming. X'nies jistaqsuni li tagħmel weights, iva weights jkun tribwexxi,
Issa, 150 minutes fil-ġimgħa hija entry level. Taħsibx li ħadd il-kolesterol, ħadd titlef xi pis partikolari, jew inkella naqas il-pressjoni biex verament tagħmel effett fuq dawn l-affarijiet tagħmel midder xi 300 minutes. Se nitkellem fuq saħħa tal-qalb biex jgħidlek il-professor Taylor kif titlef il-pis u kif trabbi l-muskoli tittoħli ġismek tal-kafra jgħidlek xi huma l-minimum biex ikollhom ċirkolazzjoni tajba. Mela 150 minutes bħala entry level, 300 minutes jekk verament trid timpruvja dawk il-numri li jaffettwaw ċirkolazzjoni bħal kolesterol u l-pressjoni. Mela, summarize, l-aktar ħaġa għaliet. Il-mat tal-ċirkolazzjoni huwa komuni ħafna, hija problema kbira mondjali, hija problema kbira nazzjonali, hemm ħafna barrieri u ħafna misconceptions li jsommuna ngħixu bħala